Konferma li x-xogħol li sar fil-pjazza ta' Raħal ġdid sar ħażin, narek kif il-ħamis filgħodu tħabbar li l-pjazza se terġa' tinqala, aħbar li ġabet magħha baraġġ ta' kritika wara li ġiet ippubblikata fuq il-Facebook page ta' Super One fejn bosta persuni qalu li dan huwa eżempju ċar ta' falliment min-naħa tal-gvern b'xogħol doppju li jitħallas mill-flus tal-poplu Malti wawċi. Oħrajn qalu li mhuwiex minnu li l-pjazza ġarbet xi ħsarat, iżda l-verità hi li x-xogħol sar ħażin mill-bidu, dan apparti li oħrajn qed jittamaw li din id-darba ix-xogħol isir kif suppost. Persuni oħra qalu li huwa tal-mistħija li proġett riċenti se jerġa' jinqala kompletament fil-waqt li esprimew kif issa se jerġa' jkun hemm inkonvenjent kbir għar-residenti u għal dawk kollha li jgħaddu minn hemm ta' kuljum. Dan il-proġett kien mifni bil-kritika sa minn qabel ġie inawgurat propju lejn naħar tal-2018, proġett li ġie jiswa lill-poplu 3 miljuni u issa 5 snin wara se jerġa' jinqala kollu. Mill-bidunet kien hemm diversi problemi jekk kif parti mit-triq bdiet tisfronda, dan apparti li kien hemm dewmin kbir sabiex dan il-proġett ġie konkluż, ċertu xogħlijiet baqgħu għaddejjin sa xhur wara l-inawgurazzjoni. Kontroversja oħra kienet meta tqaċċu s-siġar ta' sbieħ li kien hemm fil-pjazza u li kienu joffru kien mill-qilla tax-xemx matul l-istaġun tas-sajf, bispiċċajna bi pjazza kollha konkos u li nofsa diġà sfrontat. Intant f'post fuq il-medja soċjali intqal li x-xogħlijiet ta' din il-pjazza se jitlistew fi żmien 3 ġimgħat b'numru kbir ta' persuni sabuha ferm diffiċli biex jemnu dan, hekk kif saret prassi li jkun hemm dewmien esaġerat fil-proġetti kif seħħ fil-pjazza tal-Mosta, fil-Kalkara kif ukoll fix-xatt tal-Imsida.